Roman Gaffa għandu 45 sena. Ma' TVM News ir-raġel stqar li meta kien żgħir kien abbużat sesswalment u kaġuntek intrikeb mill-vizzju ta' droga. Meta kont żgħir kont ġejt abbużat sesswalment u kienet trauma lija li qatt ma rrid nikxef din l-identità tiegħi biex nagħti s-sitwazzjoni u naħrab dan l-emozjonijiet li kien kelli. Kont infittex sustanza biex naħrab mill-ħajja ta' kuljum. Meta tkun tuża il-moħħ ikun qed jaħseb b'mod differenti, imma mbagħad la darba tal-vizzju btibda tara li l-ħajja sabiħa. Illum il-ġurnata qed nistudja, qed immur l-università biex għadha pitada nibda naħdem hawnhekk ma' daw iż-żgħażagħ jew xi ħadd residenza tal-Caritas. Huwa daħal fil-programm ta' riabilitazzjoni mid-droga meta kellu 23 sena. Fisser din id-deċiżjoni bħala waħda li bidlitlu ħajtu għall-aħjar. L-għonet nirringrazzja l-Monsenjur għax għalija il-Monsenjur Don Victor huwa l-iktar persuna żgħiża. L-imħabba li hawn mill-istaff u residenti hija diġà ħafna li emozjonalment dik tagħtini kuraġġ kbir u terġa' timlini b'ħafna ferħ. U l-miliet ifisser ħafna. L-għonet niftakru fil-mġġa ta' Ġesu meta kien ġi fostna 2000 sen ilu. U barra minn hekk hawnhekk ikun hawn atmosfera sabiħa li l-ferħ li huwa indeskribibbli. L-uffiċjal tal-Caritas Marika Kassar spjegat li fi żmien il-festi l-atmosfera f'San Blas tieħu xejra oħra. Apparti dal-kummerċjaliżmu, materjaliżmu, mbagħad ikun hawn is-sabiħ tas-silenzju li toffri din għall-komunità ġewwa San Blas, it-tiżjin sabiħ li jagħmlu wkoll u dak is-sabiħ li verament suppost ifisser il-miliet li ssib lilek innifsek u tagħti spjega u raġuni għaliex wieħed għandu jgħix. Jekk hekk nawgura f'dawn iż-żminijiet min qiegħed imwaħħal f'xi sitwazzjoni fil-ħajja tiegħu jagħmel kuntatt magħna biex aħna nibdew il-proċess il-vjaġġ biex dik il-persuna terġa' tibda tgħix bid-dinjità kollha tagħha. Spjegat li apparti minn hekk, f'dawn iż-żminijiet il-Caritas torganizza diversi ħarġiet u ikliet għal residenti bl-għajnuna ta' diversi benefatturi.